Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Illum ħammurru f'belt fi Sqallija meqjusa bħala ġawra minħabba l-arkitettura barokka tagħha. Hemmhekk issib art pavimentata u storja mill-iktar rikka. Pajsaġġ pittoresk b'toma b'saħħitha u awtentika ta' kultura Siċiljana. U llum mhux ser nkun qiegħed waħdi, miegħi ser ikolli kantant li meta tisma' d-diski u l-mużika tiegħu impossibbli ma tiċċaqlaqx u ma tisfinx. Nilqakom għal edizzjoni oħra ta' Knockabout Sicilia. Illum ħanoħodkom Ragusa Ibla. Fl-opinjoni tiegħi wieħed mill-iktar pajsaġġi pittoreski fi Sqallija. U llum m'iniex waħdi, illum għandi miegħi ħadd ħlief, ejjew miegħi, Mr. Matt Black. Buongiorno. Kif int, Matt? All right. Fil-Malta, fil-Sqallija. Isma' llum sejrin Ragusa Ibla. Ġieli mort? Nibla ħafna ma qatt ma mort. Imma x'timmaġina li hemm? Kulħadd jiblaw. Apparti minn hekk vera kulħadd jiekol, ħansibu pajsaġġ mill-iktar pittoresk żgur ħajsaħrek u apparti minn hekk il-kultura tal-post vera awtentika Siċiljana. Żgur li ħatoġbok. Sewwa. Mhux biex inkun pastas, ma fejn qiegħed inti posti. Ħudu, I stay relax għal daqshekk. Aħjar veru nsu jiena u inti tirrelaxja. Id-destinazzjoni tagħna llum hija Ragusa Ibla, belt barokka b'labirint ta' toroq dojoq mill-iktar affaxxinanti u wirt kulturali mill-iktar sinjur. Destinazzjoni turistika popolari immens. Fatt interessanti dwar Ragusa Ibla huwa li din il-belt inqerdet fil-biċċa l-kbira tagħha b'terremot fl-1693 u sussegwentement inbniet mill-ġdid fl-istil li għandna llum, l-istil barokk. Biex illum is-Siċiljani għandhom wirt arkitettoniku notevoli. Illum Ragusa Ibla hija ċċelebrata għal karattru storiku li tant ġie preservat tajjeb u hija sit ta' wirt dinji tal-UNESCO. Matt, il-ġurnata speċjalment meta tkun Sqallija ma tibdiex mingħajr kafè. Mhux hekk. B'mod normali tibdiha bil-kafè. Le, nżomm clean fil-għodu, ilma biss. Ara, kemmu bil-għal, Matt, rajtu? U ovvjament la qegħdin Sqallija il-kolazzjon trid tkun tipikament Siċiljana. Cannolo jew granita brioche. Jaċiru. Cannolo nħobbu jien imma dil-granita qatt ma nafx x'inhieta. Isma' kieku kelli intik parir żgħir għal dak li għandna preparat għalik illum għandek bżonn doża qawwija ta' enerġija. Imma x'inhu ġej? Għax ħajkollok ħafna x'tagħmel. Għalik għandna missjoni. Hawnhekk għandek ħiel differenti li kull ħiel ħajwaslek fl-iktar siti importanti li hawn Ragusa Ibla. Kull post, kull sit li ħatażel ħanitolbuk li tieħu selfie bħala prova li vera wasalt fil-post jekk jirnexxilek taqgħadhom il-ħamsa li huma u mbagħad fl-aħħar ovvjament għandek it-trofew li huwa rigal importanti li jekk kelli intik ħiel dwaru huwa rigal li ħajerġa' jġibek Sqallija imma mhux se ngħidlek iktar, se ngħidlek fl-aħħar. Hawnhekk għandek il-ħiel kollha. Neħdu l-kafè u mbagħad nibdew bil-kwiet. All right, Niftemin. Matt, il-kaxxa tal-ħiel qiegħda fidi, tajjeb li ngħidlek li qabel nibdew għandek il-permess tagħna li tista' titlob għajnuna kemm trid mingħand in-nies tal-lokal. Jafu Ingliż imma. Forsi ssib xi bit-Taljan ma tirranġax. Fil-każ uża iktar body language. Ħalli fidejja bħal. Ħanħalli fidejk. Grazzi. Il-ħin jitlaq issa. Jien antika sekli u nissemma tul l-istorja. Tal-lokal jafuni bħala l-arkata kbira u għolja, msemmija l-qaddis għaddi minn taħti u tasal f'qalb il-belt. Min jien? Mela, hija biċċa, Mela, nafu li arkata. Eżatt. Arkata antika.
Antika. Issa nsaqsu tibżax u jwasluna u msemmija Għal-qaddis. mela-arkata msemmija. Arkata kbira antika għal-qaddis. Laqna nsaqsu. Laqna, jahna. Arkata, ġiġ tintuża ma din arkata. Sorry, are you from here? Is there like a famous arch or something, an old... Yes, but that way. That way? Yes. Here down? And you will see it on the left. Thank you very much. Have a great day. Wampetara kum min tajjeb. Tlaqna xiqiet jaddi l-ħin. Lejla xumat najja. L-isfel unsejċ, għantli. Dik l-arkata, rnexxielek, ha. Il-portale di San Giorgio fi Bla Ragusa huwa arkitettura barokka mill-iktar elaborata tas-seklu 18. Kapolavur li juri l-kapaċitajiet li kellhom in-nies li bnew Ragusa Ibla mijiet ta' snin ilu. Il-ġebel imnaqqax juri ħlejjaq mitiċi, anġli u qaddisin. Festa viżiva li jpaxxu l-għajnejn. Il-kobor ta' din l-istruttura ittik l-impressjoni li hija xi portala sħarijiet li ġelek tidħol f'dinja oħra, dinja eleganti u ta' storja. Portale di San Giorgio huwa xhieda vera ta' żbuħija eterna tal-wirt kulturali tal-Italja u jistiednek tesplora il-maġija tal-passat u l-preżent ta' Ragusa. Wasalna l-ħin għattini ħiel. Sospans. Bil-veduti mpaxxi kien. Grazzi. Oasi ħadra fuq art antika. Fertili hawnhekk il-ħamrija. Post fejn ħafna jsibu l-paċi fi żbuħija. Jitaqbel ukoll. Xi tip ta' bosk fil-olju. Issa jekk ma jkunx bosku forsi f'qalb il-belt jista' jkun. Fejkom. Fejn il-fjuri, le, qasrija mbagħad wisq żgħira, ma jekk ikun ħantik ħiel qiegħed fil-viċin u għaddejna minn Ġnien! Proset! Fejn konna, tlaqna! Li ma direzzjoni ħammur. Xawn fejn ġejna. Ġardina Iblej. Ibla għati. Irnexxielek. Oħra. Għawek id-der sabiħ. Għawek ħatieħdu s-selfie? Fidejk. Ejja, 2 minn 5, mhux ħażin. Proset, Giardino Ibleo huwa oasi rilassanti fil-qalba tal-belt il-qadima u storika ta' Ragusa. Meta tagħmel żjara hawnhekk tiġi trasportat lejn tranquillità assoluta, kuntrast li tant jispikka mit-toroq tant biżla u popolari tal-kumplament ta' Ibla. Bis-siġar fjuri u trejqiet ħelwin, f'Giardino Ibleo wieħed iħossu f'ġenna moħbija. Waqt li timxi tul il-modijiet li jdawruk mal-ġnien, il-ħosta l-ilma tal-fontani jinħass isu melodija fuq widnejk. F'dan il-ġnien ikollok l-opportunità wkoll li tgawdi veduti panoramiċi. Dan huwa l-post perfett biex tirrilassa, tippassiġġa jew sempliċement tgawdi u tapprezza żbuħija ta' Ragusa Ibla. Meta hekk huwa meqjus bħala wieħed mill-iktar postijiet romantiċi ta' Ragusa Ibla. Romantiku inti? Ara romantiku, ma single ħajti kollha kont, ġifieri ma tantx di opportunitajiet. Jien kont se nsaqsik jekk qaċċamlulek xi ħaġa vera romantika jew nkella qaċċamil xi ħaġa vera romantika. Għamluli li nispera ma nsejt għax naqgħu waħda ċajt. Tirċivi xi messaġġi seħel sejt. Ma niftakar. Mela vera hekk. Imma darba jiena dik di ħelwa, darba krejt ġakuzzi ġoar għal sija. Isa Tajba, kienet sija b'ħafna attivitajiet nimmaġina. Kienu ħafna rawa. Ħafna dbaqbi. Fidejja u hekk għandi il-ħiel li jmiss, però qabel ngħaddu għal-ħiel li jmiss nixtieq naqra l-attenzjoni tat-telespettaturi żgħar ta' Knockabout. Aħna għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Fjord Vita li jekk tibatudna r-ritratt tagħkom bl-uniformi tal-iskola, issa li rġajtu bdejtu sena ġdida tal-iskola tistgħu terbħu rigal biex kull darba li ovvjament tiftħu l-lunchbox tiftakru fina ta' Knockabout u tiftakru fir-rigal li tkunu erbaħtu intom. Isma' Met, x'imiss? Issa ħammurru fuq qasira ta' riklami ibqgħu magħna mata.
Matt, fidej għand il-kaxxa biktar hiel. Il-hiel li jmiss, ser jgħid. Ma naraw x'inhu ġej. Il-qalb tħabbad bit-tradizzjonijiet għallin. Fejn l-artiġjana joħolqu b'tant ħila dawn it-teżori magħmulin bil-dejn. Il-karretto nikkulurajin min jien. Diffiċli di. U ejja, anzi għandek ħafna karretto. Karretto. X'jagħmel? Joħolqu b'tant ħila dawn it-teżori magħmulin bil-dejn, magħmulin bil-dejn. Jikkuluraw. Allura, Ippenġu bit-dawri. Lemmek. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Saito Rona. At Continental Cars. Orienta. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. This is the new Saito Rona. At Continental Cars. Orienta. għalik għanna missjoni. Hawnhekk għandek ħiel differenti li kull ħiel ħajwaslek fl-iktar siti importanti li hawn Ragusa jibda. L-isfel unsejġ għantli. Matt, fidej għand il-kaxxa biktar hiel. Il-hiel li jmiss, ser jgħid. Ma naraw x'inhu ġej. Il-qalb tħabbad bit-tradizzjonijiet għallin. Fejn l-artiġjana joħolqu b'tant ħila dawn it-teżori magħmulin bil-dejn. Il-karretto nikkulurajin min jien. Diffiċli di. U ejja, anzi għandek ħafna karretto. Karretto. X'jagħmel? Joħolqu b'tant ħila dawn it-teżori magħmulin bil-dejn, magħmulin bil-dejn. Jikkuluraw. Allura, Ippenġu bit-dawri. Nemmen ħafna bis-sinjali dik qed tgħid li nitla l-ewwel u ħammu. isma' minni aħjar issaqsija d-direzzjoni għax ħanqgħu nduru fil-vojt. Hello. Is there someone that paints on carretto here? Carretto? Bit-Taljan. Għax paint carretto. Sì, c'è qualcuno, questa in realtà è la bottega. Qui? Ah, uè? Wasalna. Vicin, grazie. Il-karettun sqalli, is-simbolu per eċċellenza tal-arti Siċiljana. Illum meqjus bħala memorja antika, xi kemm xejn minsija. Fil-passat, il-karettuni Siċiljani bil-kuluri vivaċi tagħhom kienu janimaw it-toroq sqallin. Il-ħoss tar-roti fuq iċ-ċangaturi tal-ġebel kienu jiġbdu l-attenzjoni ta' ħafna nisa tad-dar li kif kienu jisimgħuhom ġejjin mill-bot mill-ewwel kontarhom jittawlu mitwieqi jew gallariji. Illum il-ġurnata ftit hemm irkejjen fi Sqallija fejn tista' tammira il-kapaċità tal-artiġġana Sqallin jiddekoraw il-karozzini tipiċi. Damiano Rotella u Biagio Castilletti huma fost l-aħħar artiġġana li professjonalment jiddedikaw ruhom għall pittura u restawr tal-karretti Siċiljani.
Met, int artistiku, tħobb il-kuluri vibranti, ejd li naqra meta tara dat tip ta' arti, dat tip ta' xogħol tikkummenta. Ġmil, jina għara, jed kwiet fej għattara unik kwiet nammira, ta' ma xeżit nqablu. Ma xarabank l-antika ta' ma' jsu l-istess teknika. Għandu ftit karatteristiċi minnu, dan iktar elaborat u jidħlu f'ħafna iktar dettall. Pero id-dettall li hemm f'kull tpinġija hija xi ħaġa li tħallik bla kliema. Klijenti minn tagħhom huma diżinjaturi kbar bħal Dolce Gabbana, ħadmu flimkien, u l-klijenti tagħhom huma rinomati immens, ġifieri klijenti tal-passat tagħhom huma nies bħal Mick Jagger, musiċisti internazzjonali oħra. Matt Black issa wkoll. Matt Black u aħna ta' Knockabout minn Malta. Jien għandi kurzita biex nkun naf kif minn tant professjonijiet intażlet del-professjoni u il-Damiano ħansaqsih. Damiano, da tante professioni nel mondo, come mai ha scelto questa professione? Allora, quando ero bambino, io mi ricordo che a casa di mia nonna c'era un pupo siciliano, di quelli che usiamo in Sicilia per fare il teatro dei pupi. Questo... Damiano jispjeganna li minn ta' eta żgħira l-passjoni tiegħu bdiet mill-karattri tal-pupi Siċiljani. U fjorixxa din il-passjoni billi mar jistudja t-teknika tal-arti u eventwalment kien apprentist u issaħħar fuq ir-restawr tal-karretti Siċiljani. Mezz għura taqbel miegħi li kien għalija jien kont nagħmel ġurnata. Le, nagħmel ġurnata jħammuru ħana xan irbaħ. Fadallek żewġ teħji l-oħra. Ejja daqt. Fidejk. Anzi, qabel ma taqra biex nagħmellek naqa' kuraġġ. U ejja tagħmel iktar sforz biex żgur ta' salsa l-aħħar għandi rikal żejra lik. Iva, biex meta tkun qiegħed fil-kċina u jkollok bżonn tipprepara snack tiftakar naqra fina, għalik għandek varjetajiet differenti ta' baroness biex issa ovvjament tikol affarijiet bnini u b'toma tajba u tiftakar fina ta' Knockabout. Sewa, proset. X'qed jgħid il-ħin li Naraw. Jiena gburi, grandjuż u prominenti. Splendor barokk li biex taraħ m'għandekx bżonn lenti. Ta' Konstantini li bnewni u bis-sena u l-kultura li fdewni. Jien x'jien. Mela xi ħaġa kbira, grandjuża u prominenti. Jien naħseb tal-opinjoni li tilgħu lej il-pjazza. Meta rajt dawk is-sajns kien hemm xi ħaġa naħseb. Tgħid nerġgħu mmorru lura. Hello, can you help me please? I'm looking for a big and a cathedral or something that's big and grandiose and up here. Emmi. Wow. Rajta kif naf nasal? Palazzo Cosentini huwa eżempju mill-lifjen tal-arkitettura barokka. Binja karatterizzata mid-dettalji tal-faċċata dekorattiva u disinji grandjużi. Dan il-palazz imbena matul is-seklu 18. Il-palazz oriġinarjament imbena bħala residenza għal familja nobli Cosentini li kienu sidien ta' ħafna artijiet fir-reġjun. Dan il-palazz kien simbolu tal-ġid u l-istatus soċjali ta' din il-familja. Met, il-familja Cosentini mistaġbin kemm kienu stabene tgħix kemm kellhom artijiet hawnhekk Ragusa u dak il-palazz bnewh biex juru kemm kienu ta' statno. Espressjoni tal-lum il-ġurnata ngħidu li kienu fanfri. Qiegħed pass il-bod biss milli tasal fid-destinazzjoni finali. Qabel ma naraw il-ħil x'inhu nfakkarkom it-telespettaturi żgħar li tħobbu taraw Knockabout li għandna kompetizzjoni għalikom u għall-best friend tagħkom flimkien ma' United Colors of Benetton. Irridu naraw ir-ritratti tagħkom u jekk tibgħatu l-ritratt tagħkom grazzi għal United Colors of Benetton tistgħu toħorġu rebbieħa. X'qed jgħid? Jekk issib li tasal fit-tmiem u ħdejja taftara l-ħamim. Jinoli kuraġġuż, katedrali il-grandjuż, nafek u rajtu dak, rajtu! Lem. Emmi. Id-Duomo di San Giorgio jinsab fil-qalba ta' Ragusa Ebla u huwa sit storiku u reliġjuż sinifikanti għal din il-belt. Il-Knisja oriġinali li kienet imbniet hawnhekk tmur lura s-seklu 13 u kienet diġà dedikata lil San George li huwa l-patrun ta' Ragusa. Il-katedral għadda minn diversi trasformazzjonijiet matul is-sekli. Bl-aktar bidliet notevoli seħħew minħabba terremot qawwi li kien laqad din iż-żona fl-1693. Wara dan it-terremot, il-katedral litteralment inbena mill-ġdid.
Mission accomplished. Missjoni Issa kompluta. xirbaħt. Bit-Taljan jgħidu l-ewwel trid tieħu selfie. Bil-ħaq dejjem ninsieħdu. Daqna. U għax qalbna tajba u għax irnexxielek ssib is-siti kollha, però mhux fil-ħin sabhom, għandna nerġgħu nistednuk sqallija, is-Sicily Outlet Village, għandek shopping spree għal Black Friday il fuq minn 140 ħanut fejn tista' tagħmel ix-shopping spree ta' Black Friday tiegħek, żgur ser ssib. Marja, ma ħlibx għal xejn. U l-ħwienet favoriti tiegħek. Issa taf x'qed ngħid jien? Għal di shopping spree ħadd tiġi waħdek mhux se nġibna miegħek. Ejja, Alla x'intu ejja bil-qalb kollha. Il-kaċċa t-teżoru ta' Knockabout fl-imkien ma' Med Black waslet fit-tmiema u rnexxielu jsib is-siti kollha u rnexxielu jaqqat is-selfies kollha li tlabnieh. Jiena ma fadali xejn ngħidilkom ħlif grazzi tal kontu miegħi niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla biex inkomplu niskopru iktar irkejjen minn sqallija u nfakkarkom qabel naħallikom li għandna kompetizzjoni għaddejja fl-imkien ma' Flexis Fortify irridu narawkom tiċċaqal u rridu narawkom sportivi, irridu naraw ritratti tagħkom waqt l-attività fiżika. Ibatul ir-ritratti tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook owenbonnici.tv. Nixtieqilkom il-kumplament tal-ġurnata jew il-lejl tajjeb skont xejn tissegwuna u niltaqgħu il-weekend li ġej. Ciao! Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Sata Rona at Continental Cars. Orienta. Is-sitta skorba tagħna minniera ta' informazzjoni dwar il-preistorja, mill-ewwel nies li ġew jgħixu f'dawn il-gżejjer sa żmien il-Bronż Bikri. L-ewwel darba li sar skaf żgħir kien fl-1937. L-arkeologi ta' dak iż-żmien sabu ħaġra bit-tiżjin. Minħabba fekk ħassew li l-pjan tal-iskavar seta' jikber. Fis-sittinijiet it-teknika tal-arkeoloġija kienet żviluppat sew. Għalhekk, is-sitta skorba tagħna ħafna iktar informazzjoni. Fost l-iktar affarijiet interessanti, insibu diversi fdalijiet ta' binjiet li mhumiex megalitiċi u li jmorru lura qabel ma bdew jinbnew l-istrutturi megalitiċi li llum huma sinonimu man Neolitiku Malti. L-eqdem struttura fi skorba huwa ħajt ta' 11 metru li jmur lura għal fażi magħrufa ta' Ardalam madwar 5200 sena qabel Kristu. Insibu sensiela ta' erejjex mibnija pedament tal-ġebel bil-bqija tal-binja maħduma b'taħlita ta' tafal moħmi fix-xemx. Fost dawn l-erejjex, fit-tnejn minnhom instab qatt ta' fuħar la qatt ma kien instab qabel fil-Gżejjer Maltin. Insibu erejjex minn fażijiet differenti li fi skorba juru li huma l-eqdem eżempji. Din is-sejba ta' dawn id-djar xkejknin juru li n-nies tan-Neolitiku kienu jgħixu fil-qrib ta' binjiet tal-komunità. Fi skorba nistgħu nieħdu idea tal-iżvilupp tal-arkitettura fil-Gżejjer Maltin sa mill-ewwel żmien li kienu abitabbli. Mhux biss l-arkitettura monumentali, binjiet bħaġar kbir għal komunità, imma wkoll erejjex żgħar fejn kienu jgħixu dawk li bnewhom.